Il-Partit Nazzjonalista ħareġ jibbojkottja lil Angelo Gafa li huwa l-kandidat li qed jiġi riferut għal kummissarju tal-Pulizija mill-Kabinett tal-Ministri. Fis-stqarrija l-Partit Nazzjonalista qal li mhux se jkun qed jipparteċipa fil-kumitat li se jagħmel skrutinju jsaqs il-mistoqsijiet lil Angelo Gafa. Dan wara li għal-ġimgħat sħaħ kien hemm inċertezza dwar se jagħmel il-Partit Nazzjonalista quddiem proċess bla preċedent li ttieħed mill-Gvern fejn għall-ewwel darba fl-istorja pajjiżna se jkollu kummissarju tal-Pulizija wara sejħa pubblika. L-iskrutinju fuq il-kandidat tal-Kummissarju tal-Pulizija se jkun wieħed miftuħ u anke mxandar fuq it-televiżjoni biex il-pubbliku jara fil-kumdita tiegħu dak li jkun qed isir fl-ogħla istituzzjoni tal-pajjiż. Gafa li huwa l-kap eżekuttiv tal-Korp tal-Pulizija ġie riferut għal din il-kariga wara proċess indipendenti mill-Kummissjoni għas-Servizz Pubbliku li eżaminat lil 14 l-applikant li tefu l-applikazzjoni tagħhom għal din il-kariga. Il-Kabinett tal-Ministri wara li kkunsidra żewġ kandidati magħżula mill-Kummissjoni iddeċida li jirreferi lis-Sur Angelo Gafa bħala l-aktar wieħed adattat tal-ħatra ta' Kummissarju tal-Pulizija għal smigħ parlamentari mill-Kumitat dwar ħatrit pubbliċi. Għall-ewwel darba fl-istorja, il-Kummissarju tal-Pulizija se jinħatar bi proċess ta' skrutinju mill-Kumitat tal-Ħatrit Pubbliċi fil-Parlament. Il-proċess huwa wieħed aktar miftuħ u trasparenti u jmur pass iżjed il qudiem mir-rakkomandazzjonijiet tal-Kummissjoni Venezja, hekk kif il-Prim Ministru reħa l-vito min idu dwar l-għażla tal-ogħla kariga fil-Korp. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.